Merħba, kulħadd iħobbhom ir-regali, speċjalment fi żmien il-miliet, il-kbar u anke żgħar. Illum se naqraw il-ktieb Luke u r-regal ta' Santa Claus, miktub minn Viktor Fenek b'illustrazzjonijiet ta' Marisa Tart, pubblikazzjoni ta' Horizons. Ħanaraw ġablu x'regal Santa Claus lil Luke. X'ġara Luke? Saqsitu l-mama. Ma ġiex. Min? Santa Claus ma ġiex. Ma ġabli xejn. Issa sew, issa se nagħmlu, wiġbu l-papa. Naħseb litra ma waslitx, laqlaq Luke u għajnejh imtlewħ bid-dmuħ. Heq, jista' jkun, imma jimbatta. Insomma, fl-aħħar daħlet għalih il-mama, ejja naraw dik it-tazza ħaliba dixem. Jekk għadha mimlija, mela Santa Claus ma ġiex. Jekk vojta, ikun ġie, ejja naraw. Resqu lejn it-tavolina, il-koll wara xulxin, u t-tazza kienet vojta, ħlifa naqraq ħalib fil-qiegħ. Mela ġie, qal Luke, imma fil-kċina mara ebda regal. Morra bsora lih, Santa Claus, ħal-ħalib u telaq. Beda jaħseb Luke, mhux sew, u għoddu fuqha jibki. Imma ara, is-sok ta' tlon, anki ta' ċerva, it-tlieta f'daqqa reġgħu tefgħu ħarshom lejn il-mejda. Il-karrotta ma deret imkien. Luke, għallu missieru, kun naf li Santa Claus iħobb jiċċajta ma' tfal, la ġie xi ħaġa ġablek żgur. Ejja mmorru nfittxu, x'imkien irid ikun dan ir-regal. Bdew iduru kamra kamra, ma sabu xejn. Minkejja r-regali l-oħra kollha, Luke dendel geddum daqsiex. Imbagħad f'daqqa waħda, Luke lemaħ xi ħaġa mhux tas-soltu taħt it-taraġġ u kienet mottija bliżar abjad. Mar jiġri jikxifha u qudiemu feġġet bicycle safra b'rota żgħira fuq kull ġenb għall bilanċ. Marbuta magħha kien hemm mitra. Għajnejn Luke bdew jiddu bil-ferħ. Luke ħataf litra, fetaħa b'eċitament kbir u laqtitu ħafna l-istampa ta' wiċċ Santa Claus fuq net qabel il-kitba. Min jaf kemm ġie mill-bogħod miskin, ħaseb Luke, u jnewwel litra lil missieru. Dak il-ħin tgħidx kemm ħabbu lil Santa Claus. Ħabbu għax żamm kelmtu u ħabbu għax ġablu rigal li żgur qatt ma stenna. Luke taħ bħal ferħ ta' ġen. F'daqqa waħda rikeb il-bicycle u beda jsuqha fil-kurutur. B'tikka tiġri warajh. Isuqha u jidħak jgħajat. Imma l-kuritur ma kienx wiesa' biżżejjed, Luke beda jaħbad mal-amara u kellu jinżel minn fuq ir-rota. Tinkwetax Luke, għallu missieru. Nhar il-ħadd immorru ta' qali u hemm tista' tiġri kemm trid. Iva! Werzaq waħda bil-qawwi Luke. Wowz! Kif? Qalet il-mama. Allura litra li batlek Santa Claus, mhux se naqrawha. Luke ħares lejn missieru, kollu ħerqan biex ikun jaf litra x'fiha. Missieru poġġa n-nuċċali tal-vista fuq imnieħru u beda jaqra. Aziz ċkejken Luke, nittama li dan ir-rigal jogħġbok. Samt bosta pajjiżi biex nasal ħdejk. Imma xtaqt li almenu f'dan il-miliet qabel tikber iżjed tgħix il-ħolma ta' bosta tfal minn madwar id-dinja. Il-ħajja hi sabiħa u tkun isbaħ jekk nemmnu fil-ħolm li taftatina. Nixtieqlek miliet mimli paċi u għena. Is-sena d-dieħla nerġa' naħseb fik. Sakemm nerġgħu niltaqgħu. Il-ħabib tiegħek Santa Claus. Bewsa għal kull sena li għandek. Is-sena d-dieħla inżidlek oħra. Mela Santa Claus kollox jaf? Staqsa Luke ferħan u mistaġeb fl-istess ħin. Anki kemm għandi snin jaf. Kollox Luke, wiġbu missieru. Ħassa għajnejn martu fuqu, imma s-sokta. Dak għandu pitazz u fih niżżel ismijiet ta' tfal li jobdu lill-ġenituri u li jħobbu jaqraw. Papa, għallu Luke serju. Grazzi tal-li ktibtlu. Issa s-sena d-dieħla ejdlu anka għal-emma taf. U xekk, mama, se jkun jisima. Mr. Luke ħares bis-serqa lejn martu u din tagħtu tbissima ħafifa. Ma kienx hemm bżonn kliem biex jifhmu lil xulxin. Dan Luke ukoll
Allura, Luke, tgħid bir-regali biss ħagost fi żmien il-miliet, jew forsi kien hemm affarijiet oħra li ħagost bihom. U din imma min kienet? Għaliex Luke kien se jsaqsi lil Santa Claus biex iġibilha rigal is-sena d-dieħla wkoll imma mhux din is-sena. Insiru nafu jekk naqraw il-ktieb mill-bidu x'hekk. Saħħa!